Għalkemm Simon Busuttil matul il-kampanja elettorali li għaddiet mexxa l-qudiem politika ta' biża' li jekk jitla l-Partit Laburista fil-Gvern pajjiżna kien ser ikun qed jaffaċċja kriżi ekonomika wara l-oħra, ilbieraħ il-Fond Monetarju Internazzjonali tal il-pajjiżna ċertifikat totalment differenti minn dak illi kien jgħid Busuttil. Fil-fatt dan ir-rapport internazzjonali li kien ippubblikat ilbieraħ qal li s-sitwazzjoni finanzjarja ta' pajjiżna da titjieb filwaqt li teżisti konfidenza ikbar fis-suq kif wara xhur sħaq ta' inċertezza u instabilità politika li ġab il-Partit Nazzjonalista meta baqa' jkaxkar saqajh biex jibqa' iggranfat mas-siġġu tal-poter illum spiċċat. Fi stqarrija b'referenza għal dan ir-rapport il-Partit Laburista sostna li dan jikkuntrasta mal-politika ta' doom and gloom tal-kap nazzjonalista Simon Busuttil li kien ippreveda li pajjiżna kellu jmur għal bailout jekk il-Partit Laburista jitla fil-Gvern. Dan hekk kif Gvern immexxi mill-Prim Ministru Joseph Muscat qed jagħti direzzjoni ekonomika responsabbli filwaqt li jirranġa l-problemi finanzjarji li ntirtu mingħand Gvern Nazzjonalista. L-IMF approva wkoll ix-xogħol li qed jagħmel il-Gvern sabiex ipoġġi lil Malta fuq sissien ekonomiċi sodi sabiex bekk din il-kumpanija ma tibqax tkun ta' pis finanzjarju għal pajjiżna. Fost il-miżuri li ħa-Gvern ġdid u li ġew imfaħra mill-Fond Monetarju Internazzjonali hemm il-politika ta' enerġija irħas u aktar nadifa li sertejn sabiex Malta ma tibqax tiddependi fuq iż-żejt u kif ukoll it-targets ekonomiċi li tmexxew il-qudiem sabiex id-deficit ta' pajjiżna jinżel taħt 3%. Il-Partit Laburista qal li għal darb'oħra dan juri kemm il-kap nazzjonalista kien żbaljat meta prova jirredikola il-pjan tal-Partit Laburista għat-traħħis tal-kontijiet tad-dawlu l-ilma.